għal-misriħa ħjar, għazel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal-aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq Gżejjer Maltin illum kien il-biċċa l-kbira xemxi l-ogħla temperatura 29 grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa xejn. Xita mill-ogħla ta' Settembru l hawn 374 mm punt lieta. Nagħtu ħarsalen kif mistenni jkun għadha temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab jew imċajpar għall-ewwel li jsir xemxi biftit sħab. Rieħ mixlok il-vant forza 3 li jdur lejn il-punent forza 2. L-ogħla temperatura 29 grad Celsius, l-inqas 21 grad Celsius, temperatura tal-baħar 24 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 9. Is-sibt it-temp mistenni jkun xemxi. Il-ħadd it-temp mistenni jkun ukoll xemxi. It-tnejn xemxi. It-tlieta it-temp mistenni jkun ukoll xemxi. Dak kien rapport dettaljat ta' temp li qed jinġiblilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għall-misriħa ħjar, għażel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal-aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.